Il-Perik Domintov twiled f'Bormla fis-6 ta' Wissu tal-1916 iben Kunċetta u Enzu. Ta' 23 sena inħatar segretarju ġenerali tal-Partit Laburista. Ta' 33 sena sar mexxej tal-Partit Laburista, kariga li okkupa mill-1949 sal-1984. Ta' 39 sena kien eletta l-ewwel darba bħala Prim Ministru ta' Malta, kariga li okkupa l-16 sena fi snin 50, 70 u 80. Ikkontesta 13 l-elezzjoni ġenerali fuq medda ta' 50 sena u kien elett dejjem. Kemm dan mexxej Laburista kien l-aktar kandidati li jikseb voti f'kull elezzjoni, anke fi snin meta vvota l-Partit Laburista kien ifisser dnub mejjed. Sa mill-ewwel kitbiet u diskorsi tiegħu Mintov wera bl-aktar mod ċar dak li kien jemmen fih u dak li rid iwettaq. Wieħda mill-akbar servizzi li qed jagħmel il-moviment tagħna ġewwa Malta huwa li jneħħi l-anqbul u d-żammiet tal-antik. Isem Mintov jibqa' sinonimu mar-rieda kbira tiegħu illi l-Maltin ikunu huma stess li jmexxu lilhom infushom. Aħna skop wieħed. Ħaġa waħda li naslu li l-poplu Malti jiddeċidi huwa id-deċiżjoni. Mintov ħadem biex tispiċċa darba l-dejjem id-dipendenza ta' pajjiżna l-għajxin tiegħu fuq il-preżenza ta' bażijiet militari fostna. Emmen illi bil-kontlarju pajjiżna seta' jimxi ħafna aktar il-qoddim b'ħidma favur il-paċi illi magħha kienet iġġib ix-xogħol għall-Maltin fil-kumpaniji, fil-fabbriki u fil-lukandi. Dan kollu wettqu fil-prattika fis-snin 70 meta pajjiżna għadda minn tibdil kostituzzjonali, soċjali u ekonomiku illi qatt qabel ma kien għadda minnu.